It-Times ikkonfermat li l-Partit Nazzjonalista permezz ta' Bernard Grech u Adrian Delija fetħu kawża li konsegwenza tagħha hemm li fost oħrajn il-Prim Ministru Robert Abela u Chris Fern jiġu infittxija personalment b'rabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Fact-checker ta' Times innota li l-kawża ta' Grech u Delija hi miftuħa kontra l-Avukat tal-Istat, iżda li din l-istess kawża qed iġiegħel lill-Avukat tal-Istat ifittex personalment lill-Prim Ministru u lil Chris Fern. Sa issa l-Partit Nazzjonalista baqa' ma rtirax din il-kawża li fuqha hemm deċiżjoni skedata għal bħallum ġimgħa. Dan anke din il-ġimgħa kompla juri l-ipokrezija billi ħares qarrija jgħid li Fern għandu missewwa wara li t-Times u l-Boston Globe ġie żvelat li l-kumpanija Stewart Healthcare allegatament kienet qed tagħmel kampanja ta' tfigħ ta' tajn u allegazzjonijiet folozz fil-konfront ta' Chris Fern. Dan l-aġir ipokrita anke nnutaħ il-Prim Ministru f'kummenti mal-ġurnalisti. Fuq il-kawża li tinstiga proċeduri personali fosthom kontra Fern, kemm il-Prim Ministru flimkien mal-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qed jiddefendu l-interess nazzjonali kontra wkoll aġir ta' oppożizzjoni li trid tfixkel proċeduri li għaddejjin fl-arbitraġġ internazzjonali fejn il-Gvern qed ifittex lil Stewart u jitlob kull ċenteżmu dovut lil poplu Malti ta' servizz li ma ħax skont il-ftehim tal-isptarijiet. Fil-fatt quddiem dan l-arbitraġġ, il-Gvern diġà rebaħ żewġ deċiżjonijiet favur tiegħu u issa il-Gvern permezz ta' stqarrija li ħarġet flimkien mal-Kabinett tal-Ministri qed jitlob lill-Avukat tal-Istat flimkien mat-tim legali lokali u internazzjonali biex jittieħdu il-passi kollha meħtieġa fl-istess arbitraġġ internazzjonali biex f'każ li jintużaw flus tal-konċessjoni tal-isptarijiet ħalli jiġu fabbrikati stejjer fuq Chris Fern dawn jiżdiedu mat-talbiet li l-Gvern Malti diġà qed jagħmel kontra Stewart. Il-Kabinett tal-Ministri tenna l-appoġġ għal Chris Fern kif kienet dejjem il-pożizzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li minn dejjem esprima fiduċja ċara fi Chris Fern tanti li kien insista miegħu li ma kellux jirriżenja mill-kariga li kien jokkupa. Anke l-Kabinett tal-Ministri dejjem appoġġja din il-pożizzjoni filwaqt li l-istess kabinett innota l-aġir tal-Oppożizzjoni li dejjem kienet lesta tipprova tkisser lil Chris Fern fosthom meta anke kien se jkun nominat bħala l-Kummissarju Ewropew ta' Malta. Dan l-Oppożizzjoni għamlitu wkoll ftit aktar minn sena ilu meta sit ibbażat fi Brussell kien allega li bint Carmen Ċantar dak iż-żmien kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi irċievit flus biex dawn imbagħad jgħaddu għand Chris Fern. Madankollu l-istess sit jiġifieri li hu reporter ftit wara mhux biss irtira din l-istorja giddieba iżda meta li kien ippubblika storja mimlija allegazzjonijiet folozz. Din l-istorja li rikeb fuqha l-Partit Nazzjonalista ġiet ukoll iċċertifikata li jgidba mill-bidu sal-aħħar mill-Pulizija.